Għaddejjin ġmielhom il-preparamenti għand diversi festi ta' Santa Marija li se jiġu ċċelebrati nhar it-tnejn f'7 lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Madankollu dik tal-Qrendi se jkollha attrazzjoni speċjali hekk kif għall-ewwel darba se ssir karozza fuq mudell tal-1920 maħduma kollha bin-nar. Meta żorna dan ir-raħal sibna d-dilettanti tal-Kamra tan-Nar Santa Marija tal-Qrendi għaddejjin b'xogħolhom biex joffru l-aqwa spettaklu l-ħadd fil-għaxija u tkellimna ma' Sandro Mejer li huwa nkarigat minn Nar tal-Art. Il-karozza timxi bis-saħħa tan-nar, sewwa għandek rota bir-reduction jitla bniedem ġo fiha biex jinstaqdi l-karozza, sewwa. U ħanippruvaw insuquha t-tul tal-bypass. Apparti minn hekk l-ispettaklu tan-Nar tal-Art fil-Qrendi se jagħlaq b'mod grandjuż, hekk kif l-imsejjaħ tapit tan-nar għall-ewwel darba ntrama ġo għalqa u mhux mal-kumplament tal-irdieden l-oħra. It-tapit waħdu mistenni jieħu madwar 10 minuti. Għawda t-tapit, sewwa, miegħu ħajkun hawn 3 irdieden, 2 minnhom li konna rbaħna bihom il-Festival tal-Furjana tas-sena l-oħra, sewwa u żidna oħra magħhom. Dan ħajkun kollox sinkronizzat, ħajkun hawn in-nar jitla' mill-art ukoll. L-ispettaklu tan-Nar tal-Art mistenni jieħu madwar siegħa b'kollox. Universals, xogħol bl-ingranaġġi, ktajjen, makkinarju, funtani tal-kulur. U fost il-funtani tal-kulur mbagħad għandna ħafna xogħol ta' funtani ta' qies mhux normali. Qed nitkellmu minn pulsir il fuq. Ftit metri l-bogħod se jkun qed jittella n-nar tal-ajru bil-qofol tal-ispettaklu jitlaħħaq il-ħadd fil-għaxija permezz ta' wirja ta' nar The Conquest of Darkness, kif jispjega ħjar Mario Zerafa responsabbli minn nar tal-ajru. L-ispettaklu The Conquest of Darkness. Hemmhekk għandna ħarqa kbira ta' nar sinkronizzat mal-mużika, għandna madwar nofsija sinkronizzar mal-mużika u għandna numru kbir ta' mortali tradizzjonali wkoll. Apparti mill-Qrendi nhar it-tnejn il-festa ta' Santa Marija se tiġi ċċelebrata fil-lokalitajiet ta' Ħattart, il-Mosta, Ħalaxa, il-Gudja, l-Imqabba u r-Rabat Għawdex.